Claudio Grech kiteb li mhux se jikkontesta għal kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista u f'messaġġ twil fuq Facebook bit-titlu "The PN will shine again" għadda battuti ċari lejn it-tmexxija ta' Simon Busuttil fl-aħħar snin u l-attitudni fil-konfront tiegħu fl-aħħar ġimgħat. Deċiżjoni mhux faċli għal Grech li tenna li f'dan il-mument kellu jneħħi l-ambizzjoni personali anke jekk kien imħeġġeġ minn ħafna nies biex jikkontesta. Filwaqt li jenfasizza għal aktar minn darba kemm hu nazzjonalist, Claudio Grech qal li qabel imur għal kariga bħal din irid iktar esperjenza u ilu biss membru parlamentari 4 snin. Nemmen li tmexxi l-Partit Nazzjonalista u l-Oppożizzjoni hi xi ħaġa differenti. Għal Claudio Grech li fl-aħħar ġimgħat kien attakkat bl-aħrax mill-establishment tad-Dar Ċentrali bħalma kien qabel l-elezzjoni ġenerali. F'botta ċara lil Adrian Delija li qed jikseb appoġġ minn fost l-establishment, Claudio Grech qal li ma jemminx f'high jumps. Claudio Grech tenna li hemm raġuni oħra għaliex mhux se jikkontesta. Irrefera għal qasma bejn il-Konservattivi u Liberali li waslet għal ostilità. Qal li fl-aħħar 4 snin kien hemm għażla bejn li tkun leali jew li tkun sinċir għal veduti tiegħek. Fost oħrajn semma kif fl-aħħar ġimgħat tkellem dwar il-loġika li jingħata vot ħieles fuq kwistjonijiet etiċi u tenna li hawn l-ostilità żdiedet għax din kienet deċiżjoni meħuda mill-ogħla strutturi tal-partit. Claudio Grech qal li l-politika għandha tkun dwar il-prinċipji u tenna li jittama li jasal iż-żmien meta il-Partit Nazzjonalista jerġa' jibrilla. Tkellem dwar il-konverġenza u qal li se jkun qed jaħdem biex jirrappreżenta maġġoranza silenzjuża li temmen f'dak li dejjem kien hemm għalih il-Partit Nazzjonalista.